U se nkun qed nitkellmu issa dwar l-imġiba fil-klassi speċjalment bejn tfal tetajiet ta' 3 snin u anke 11-il sena miegħi fl-istudju żgur ma jistax ikollna esperti aħjar minn Rebecca Mikallef kif ukoll Anne-Marie Karwana li l-koll inti LSA u xek Anne-Marie u inti għalliema tal-kindergarten. Mela bażikament l-imġiba fil-klassi kif taffettwa tista' tgħidlek ovvjament klassi hija komposta minn 20-30 student f'ċertu każijiet, kif tista' taffettwa studenti oħrajn ġifieri kollok tifel jew tifla waħda b'imġiba ftit diffiċli, kif tista' taffettwa l-kumplament tal-klassi? Mela l-ewwel nett meta it-tfal ta' 3 snin l-ewwel ikunu mdorrin id-dar ma' ġenituri, ma' nanniet, u mbagħad l-ewwel li jħorġu l-ewwel darba fl-iskola, allura għalihom dak xokk li ħajiltaqgħu ma' karattri differenti, jiena u l-għalliema l-oħra li ħajaraw qishom mami ġdida għalihom għax aħna qataw ċertu diversi ħin magħhom. U ħafna tfal ikoll, kull tifel u tifla jkollhom challenging behavior partikolari, imma mbagħad hemm mod u mbagħad hemm mod ieħor. Kif tkun kapaċi tinduna però bħala liema li dak it-tifel għandu problemi iktar minn oħrajn normali sakemm jaġġastjaw għas-sistema edukattiva tal-iskola? Mela, Malta m'għadniex Maltin biss fil-klassi wkoll naħu diversi kulturi. Allura jista' jkun hemm ukoll language barrier fil-klassi li ma nkunux nistgħu nikkomunikaw sew għax xi kultant lanqas bl-Ingliż ma nkunu nistgħu niftehmu. Xi kultant ukoll jaqtaw għalihom it-tfal, ġifieri dak ikun hemm sinjal ta' xi ħaġa ma jkunux jqogħdu ma' tfal oħra, jgħidu fil-klassi li aħna wkoll nikkoreġuhom, wara tant diversi drabi ma rridu nirreferuhom għal għamlu kapaċi jisanalizza ħjar minna. Mela bħala LSA, Anne-Marie, nimmaġina li tintaqa' ma' numru kbir ta' każi. X'interventi kmieni jistgħu jħallu l-tfal fid-direzzjoni tajba minflok jiddistakkaw ruhom mill-iskola? Biex nibni tajjeb fuq li qalet Rebecca, il-behavior tinqasam f'żewġ affarijiet. Jista' jkollok studenti li nqataw għalihom, ġifieri jkollhom behaviors li huma acting in, li tinqata' għaliha u ma tissoċjalizzax fil-klassi pereżempju, ikollha problema biex toqgħod attenta, ġifieri ikunu qishom qegħdin jgħixu f'dinja lihom. Pereżempju jekk it-tfal ikunu qed jilagħbu Rebecca, ikollok min ma jistax pereżempju jinvolvi ruħu waqt playtime activities milli stajt nosserva fil-kinder. Issa meta niġu għal klassijiet akbar, jiena fit-teacher għaddejja bil-lezzjoni u dan ma jistax jiffoka. U mbagħad ikollok dawk l-istudenti illi ikollhom dik li ngħidula a cry for help, illi ikun hemm ċertu problemi u dawn jesibixxu ruhom billi jagħmlu ċertu tip ta' mġiba li tkun challenging. Ovvjament, jekk din l-imġiba challenging, it-teacher jew l-LSA li jkunu trejnjati ma jirnexxilhomx jelbuha, jiġifieri jikkontrollawha, u mbagħad ikollu jsir tip ta' referral, jiġifieri l-SMT fejn jidħlu l-inkos u ikollna nimlew ċertu jiġifieri intervention processes bħala karti u dawn l-affarijiet. Fi klassi Rebecca ġieli kellek tfal tista' tgħidlek għax tista' tgħidilhom studenti ta' 3 snin 4 snin li ma jirnexxilekx tikkopja magħhom? Mela żgur li diversi drabi, f'dak il-każ kif qedlek qabel nagħmlu referrals qabel nkunu tkellimna mal-ġenituri biex naraw l-attitudni tagħhom id-dar kif tkun, biex aħna dejjem naħdmu jitfit mal-ġenituri, jekk id-dar huma mod l-iskola nippruvaw nikkoperaw mal-ġenituri. Jekk f'dak il-każ ma nistgħux nilħu kompromess bl-ebda mod li nintegraw it-tfal dak it-tifel partikolari ma' tfal oħra, u mbagħad kif qalet il-kollega tiegħi nagħmlu referral li tiġi l-inko fil-klassi tosserva lit-tifel. Mela tajdu inko biex nispjegaw Inclusion coordinator hija manager li tkun f'kull kulleġġ u meta jkun hemm problema bit-tfal jiġifieri kemm akademika jew ta' mġiba fil-klassi aħna rridu nirreferu għaliha biex tosserva l-problema u mbagħad minn hemm timxi għal statementing jekk ikun hemm bżonn jiġifieri. Xorta taħsbu li l-aqwa mod ta' integrazzjoni huwa fil-klassi ma' tfal l-oħra? Naqbel jiena. Issa, dak huwa l-aħjar mod, però jiena nemmen illi fejn ikun hemm bżonn ċertu tip ta' interventions, il-klassi mhux dejjem hija l-post adattat. Naf illi
aħna nsostnu ġo Malta li l-inklużjoni hija fil-klassi, però bl-sfidi ġodda li qed jinqalaw fejn anka ikun hemm sfidi psikosoċjali, mhux dejjem il-klassi hija l-ambjent adattat. Għax qed titfa' pressure fuq l-għalliema li mbagħad għandha anka responsabbilta tal-kumplament tat-tfal tal-klassi. Max soluzzjoni alternattiva taraw f'dak il-każ. Issa, jiena nemmen ħafna, però jiena kull ma jiena l-essej ġifieri dan huwa suġġeriment, però l-essej li għamilt anka studi fil-fond fuq is-suġġett li ħansemmi, illi is-soluzzjoni tista' tkun billi wieħed jgħallem aspetti ta' emotional skills fil-klassi. Bħalissa l-emotional skills jitalmu ġewwa nurture classes, jiġifieri il-ċertu gruppi ta' studenti li kollhom problemi ta' mġiba jew SCBD, Social Emotional Behavioral Difficulties, però jiena nemmen, jiġifieri u naqbel ħafna, il-professur Ċefaj u anka Cooper kienu kitbu manwal fil-2013 bħala guidelines kif nistgħu nimxu ma' tfal b'SCBD fejn semmew l-importanza li fid-dinja li qed ngħixu fiha u bl-isfidi soċjali li hawn, importanti li jkollna it-tfal ikunu equipped b'ċertu skills. Issa, dan il-kunċett ilu li beda mis-seklu 19, ġifieri minn Darwin, fejn qabad l-emozzjonijiet u beda jitkellem fuqhom barra mill-aspett psikoloġiku, ġifieri ħareġ l-importanza tagħhom kif jistgħu jgħinu fis-soċjetà. U mbagħad minn hemm qabadhom Barron u ħareġ il-kunċett tal-emotional intelligence. X'inhuwa? Dan huwa kif naraf nifhem l-emozzjonijiet tiegħi, kif jiena ħanirrelata ma' ħadd ieħor jekk nifhem lili nnifsi, biex jiena nirnexxieli nkampa fl-isfidi soċjali. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiżdiedu il-problemi mentali kemm fit-tfal u anke fl-adolescenti u fil-kbar. U nemmen li jekk ikun hemm dawn l-skills, ġifieri mibni fuq programm, ġifieri u ċertu tip ta' strateġiji, aħna qegħdin bħala skejjel nipproduċu ħanejtek xi ħaġa sostenibbli. Rebecca, l-ewwel tkellimt dwar l-importanza li jkollok anke feedback mal-ġenituri. Temmen li ġieli il-każ ikun ġej mid-dar, ġifieri jkun hemm problemi soċjali sta tgħidlek mid-dar li jkun rifless u mbagħad fl-attitudni tat-tfal fl-iskola. Jista' jkun eżempju illum il-ġurnata tal-ħajja maġla, ma jkollhomx ċans biżżejjed jaqtaw ħin ma' tfal, ħin kollu xogħol, it-tfal ħalluhom ma' ħadd ieħor jew ġo nursery jew ġo play school, ġifieri tkun hemm interaction tajjeb bejn il-ġenituri u t-tfal, ġifieri dak jista' jkun rifless kbir ġo l-klassi, ma però aħna għalhekk kif qedlek qabel naraw id-dar x'qed isir, x'aħna l-ewwel naraw id-dar x'qed isir u mbagħad inkunu nistgħu nifhmuhom it-tfal għalfejn qed jiġu l-iskola b'dik l-attitudni. Jikkoperaw il-ġenituri imma? Infatti, Stefan, meta jkun hemm problemi fejn issir intervention, ġifieri u nirreferu tfal, aħna dejjem isir educational plan ta' tfal illi ikun fuq bażi individwali u mbagħad jiġu anka il-ġenituri biex niddiskutu strateġiji kif ħanimxu ma' tfal dejjem għall-aħjar ġifieri ta' kulħadd. Issa, ċertu ġenituri wkoll mhux dejjem ikunu jistgħu jgħinu tfal. Għandek ċertu tip ta' problemi illi huma neurobiological jgħidulhom, ġifieri ġeneralment jekk ġenitur ħajkollu problema jew disordni din ħadd intiret mit-tifel jew mit-tifla. Ġifieri mhuwiex dejjem il-każ illi l-ġenitur jista' jgħin, però hawn ħafna assoċjazzjonijiet illum ukoll ġifieri li wieħed jista' jagħmel tajjeb minnhom jaħdmu b'mod volontarju li jagħmlu xogħol ġifieri għalija fenomenali. Għandek pereżempju l-Autism Association, l-ADHD Association, illi il-familji jistgħu jidħlu ġo dawn it-tip ta' gruppi fejn ħajkun hemm l-għajnuna neċessarja. Ġifieri. X'sibt l-iktar mod prattiku ta' għajnuna però li tgħin it-tfal fl-immedjat mhux bħala pjan fit-tul? Li tqatta' ħin magħhom fil-klass individwali, mhux dejjem possibbli li tagħmel dak il-ħin individwali x'int għandek tinsiex għandek 26 tfal fil-klassi. Vera li. Fi 4 snin għandek klassijiet Ija. Ma nkunx waħdi għandi għallim oħra miegħi, iżda mhux sew li tħalli l-għallima l-oħra ma' klassi sieħa u inti għandek dak il-ħin individwali ma' tifel jew tifla. Però
jiena insib mod prattiku hekk li anke xi noħorġu barra jkun qegħdin jagħmlu activities it-tfal fil-klassi minn poġġhom f'gruppi żgħar u anke eżempju biex jibbondjaw tajjeb ma' tfal fil-klassi ta' dak il-grupp partikolari, poġġhom f'gruppi żgħar u hemmhekk nista' nara tifel jew tifla x'kapaċitajiet għandu. Elmiri, wasan letteralment fl-aħħar tal-programm bħala LSA inti taħseb li hemm bżonn aktar ta' riżorsi biex ikunu indirizzati aħjar dawn il-bżonnijiet ta' dawn it-tfal? Jiena mhux riżorsi li nemmen li hemm bżonn. Aktar strateġiji, head-on, bħalma semmejt, għandna bżonn ukoll narfu ikollna għodda biex naraw l-istudent anke bħala emozzjonijiet x'inhu jħoss biex imbagħad il-way forward tkun mibnija fuq l-aspett ta' emotional intelligence. Jiena dik nemmen li tista' tkun strateġija fejn l-istudent ħajtejjeb l-skills tiegħu mhux biss akademiki għax aħna nafsu ħafna fuq l-akademiku. Anka teachers, ċertu teachers meta titkellem magħhom jiddispjaċihom pereżempju li ma jistgħux jagħmlu ċertu forum ta' intervention fil-klassi għax hemm is-syllabus li huwa vast.